Il-vuċi jemek ta' Grace u tejdinna not over yet. Wasitna sal-ħin ta' 8:08 minuti kif għaddej il-ħin kif għaddej. U għawnek insab maħna u koll Manuel Kirkop. L-odwa tajba lilek, Manuel, kif aħna? L-odwa tajba Kate, lilek u samija kolla tagħna hawnhekk ta' Radio 105. Xid bissima għandek illum, mill-ewwel tħadlek u mill-ewwel qedtilek di. Qed ninnota hawnhekk illi xari għadu mux sewa dal-għom. Sommi, ilni bil-headphones ġew ma nafx kem. Kif ikun jgħet hawnhekk fil-ħodu ta' fil-li ma kunet niprofa naħli xejħin, allura naħtaf l-opportunità. Kif inti Kit? Jiena tajjeb immens, inti semmejt li xarek jaqawax il-ġimgħa raġelnek id-dur biex noqogħdu naraw xarek. Biex ngħidlek il-ġimgħa l-għaddiet ġibtni konxju kemm baw wara, però wara għadu all right. Għadu tajjeb mhux vera, għadu tajjeb. Isma' tħadd fuq Facebook tiegħi dolodu jew. Mux ħat tidħol issa, tħaltiva jew le? Rajt il-dan, ġast naħseb għadni kemm għamilt like il għaliex kont qed narissa. Xaqattuża fuq is-soda però ma qrajtx xemmeltu, għadna ma sibġilħin. Mela tajjeb, mela ħantlaqna minn hemm ta' inti tonħor Manuel jgħidulek għall-inqas li tonħor. Il-mara tajt li tonħor ma nissammerija xi ma nismax lili nnifsi. Ġieli qatt ma smajt lek innifsek tonħor. Ġieli qajjimt lili, però l-aktar meta nkun wara nofsinhar hekk. Fil-ftit normalment jiena naqra l-ħadd ikolli ċans illi nintefa' naqa' fuq is-sufan nar taħat. U nibda nħossa, hekk nibda nħossa. ħafna drabi. Tibda tħossa l-inħir, mhux inti tibda tħossa. Le, nibda nħossa, jiġifieri mtarra x'hekk, jiġifieri ma insomma. Għadxi darba kont fuq il-post tax-xogħol u bdejt tonħoss jew tibda tonħor? Nonħor ma naħsibx illi ma mhux l-ewwel darba li speċjalment f'dawk il-ġranet tas-sajf. Fl-aħħar mill-aħħar jiena umman ukoll, ġifieri mhux l-ewwel darba li tibda ġejja dik il-ħedla bħal b'kull persuna oħra min jgħidilli fuq il-post tax-xogħol qatt ma ma kellu dik id-daqsxejn ta' nasa hekk. Ġieli waqt xi meeting hekk speċjalment ikun meeting vera boring u nibda nagħti hekk jimbrasi left right center. Daqs jaħsbu qed ngħidilhom iva f'realtà nkun qed nonos. Ħafna drabi meta jkolli xi online meeting ikolli tkun qiegħed quddiem il-monitor hekk. Xi kultant ikollok episodji fejn isma' Kit qabel inkomplu niżżil inqara dik it-temperatura jekk jogħġbok. Għax hawnhekk mamma mija qislu ġo sawna jkun Kit. Ma nibdix nikkonċentra. Mela lejlu kollha qed nitgeddes għax qed inħoss il-bart. Mela ħanajdlek mhux l-ewwel darba li tkun qiegħed quddiem xi monitor hemm xi meeting. U taf il-ħin tiegħek ikun limitat li titkellem illa li xikun biex u tibda tismagħhom jitkellmu għajnek tibda sejra tibda tajt ara norqod, però. U kull kwarta tibda tara sija, u ġvera. Kull minuta kważi. U hija biex ma nasaġġrax ma mhux għandek xi meeting jgħidulek dak hekk beda jagħmel. M'għandix pjanat allum, m'għandix pjanat. Ma sibta d-dar inti tiegħek fil-għaxija. Ma fimtekx Kit. Sibta d-dar tiegħek fil-għaxija jew le? Kont qed nagħmel xejn tal-kafè. Sibta d-dar tiegħi, naħseb li sibta. Ma fimx imma sibta. Le għax peress li safar ma sabuwix din il-ġimgħa qed forsi affettwat lilek ukoll jew. Tala safar, din episodju illi kellna din il-ġimgħa li qajjem ħafna kontroversja. Mhux vera. Qajjem ħafna kontroversja. Nimmaġina qed titkellem dwar il-każ tal-Mosta. Ekku. X'inhi l-opinjoni tiegħek kif fuq dan? Ħankun onest, jiena wieħed minn dawk illi niddejja illi l-ewwel nagħmlu oġġett ma naħsbux sew fuq u mbagħad nerġgħu mmorru allura naħseb dal-bed planning ma tantx jogħġobni, jiena li bed planning. U jiena nemmen ħafna illi biex vera ssebbaħ l-ambjent għandek bżonn il-siġar, il-fjuri, eccetera. Ġifieri. Meċċ il-kelma ħdura x'ma la jaħseb xi ħadd qed nifhem mod differenti. Fil-fatt anke l-istudju tagħna llum ara x'all-ewwel issa qed ninnota biex ngħidlek. Isma' ftaħ il-bib forsi jidħol xi aspura hawnhekk ukoll. Mela jiena onestament ġifieri naħseb fl-opinjoni tiegħi ħafna xeni affarijiet żejda ma kienx għalfejn għaddu minnhom għaliex iva. Kull imkien għandu jkun hemm dawn l-affarijiet. Tinsix illi meta kellna dawk il-ġranet vera ta' sħana għandna prova tagħha illi kieku għandna numru sostanzjali ta' siġar f'numru ta' postijiet b'mod naturali ukoll stajna naqsu is-sħana li għaddejna rajt artiklu dwar dan jiena u dik hija verità. Ġifieri jiena din ma nistax nifhimha. Issa rigward Aspur qatt ma kont. Ġbir qatt ma studjajt fuq la safar daqshekk, imma naħseb iva huwa ta' distrat tal-jom pereżempju meta jkollhom bejta.
u jkunu diġà bdew ibitu, pereżempju jkollok il-ventilatur u tkun insejt tagħmillu il-cover għaddejt minna jiena, dik ma tistax taqbad u talqu waqt li qegħdin diġà bdew jippreparaw, dik hija illegali, trid tħallihom ikunu lestew l-safar bidu kollox. Jekk xi ħadd jaqbdek dik hija illegali, ma nafx hekk kontx tafa. Ma kontx nafa u tajjeb illi qed taqsam magħna hawnhekk u anke dawk li qegħdin isegwuna kemm fuq ir-radio anke wkoll fuq is-social media ikunu jafu bihom dawn l-affarijiet għal ġaħna ħafna drabi tajtu hemm naqgħat ibben jew xi bda jġib plasfur ma laqbad u neħħi kollox u għatti. Ma tistax. Daj se qed ngħidu inti bdejt tibni d-dar u ġejt jiena u rid nagħmel xi ħaġa u battu waqqajtilek. Tagħmel sens ġifieri. Ekku, kejt ħa niġi għal dak illi kont qiegħed tajt. Jiena bniedem illi kif ħanaqbad nispjega. Nibda nipprova naħseb x'qed jaħseb ħaddieħor u nibda nipprova ngħid imma x'wassal bniedem biex jieħu din id-deċiżjoni. Mela, jiena m'iniex espert fis-siġar u mhux ħanidħol daqshekk f'dettall għaliex kien hawn minn beda jgħid li dawk it-tip ta' siġar jerġgħu jikbru jekk terġa' titfaħħom f'post ieħor. Jiġifieri jiena mhux ma nafx u la darba ma nafx mhux ħaniddiskuti dak, però fġieħ il-Madonna l-hemm fis-sema illi qiegħda tħares lejna bħalissa. Inti kif jista' jasal bniedem illi jgħid dan, jew bniedem jew grupp ta' nies illi ġifieri min ħadd deċiżjoni, jien ħadd deċiżjoni illi dan mill-lejla n-nar taqbad u taqla dak il-ħaxix kollu fuq dawk is-siġar u tħalli skuk biss. Dan mingħajr ma ġibna quddiem għajnejna l-ewwel l-isfreġu ambjentali illa lix min għadda minn hemmhekk fil-li qed tara dawk is-siġar u f'daqqa waħda tara xena jisek qed tara kif kellna ftit tal-ġranet ilu ta' Halloween. Mhix xi ħaġa. U kif semmejt inti, jekk ħanqogħdu nkunu egoisti u ma jimpurtanix lanqas minn sempliċement asfur tal-bejt. Illa għaliex dawn jekk kien hemm bżonn li dawn jiċċaqalqu, hemm bżonn li naqtawlhom il-ħaxix kollha f'daqqa u naqlawhom kollha f'daqqa. Meta inti tajt ħasda lill-annimali u l-ħlejqiet kollha li jkun hemm magħhom ukoll. Kif jiġri bħal dejjem mbagħad issir daqsxejn tal-pressjoni u nerġgħu ndawru dak kollu li nkunu għamilna u nutilizza l-kelma li attenti ftit tal-ħin ilu meta nkunu qegħdin nagħmlu dawla u nerġgħu ndawru dak li nkunu diġà minna allura jkun ħela ta' ħin u fl-opinjoni tiegħi wkoll anke ħafna teatrini. Konsultazzjoni naħseb hija importanti u jekk forsi l-intenzjoni kienet biss temporanja, tajjeb li wieħed jafża minn qabel għaliex għalija huma xeni żejda fir-realtà. Għalkemm dawn ix-xeni kultant jgħinu wkoll għax niġbdu l-attenzjoni bihom. Però Kit, ejja ngħidu li daw kien hemm il-bżonn li jitneħħew, kien hemm il-bżonn li jitqaċtilhom il-ħaxix. All right, darba wara nerġa' ngħid m'iniex espertu ma nistax nikkummenta fuq dak illi ma nifhimx fih, però ikkomunika inti isma' fassal pjan in-nies għafżon biex ma jkunx hemm oħloq konsultazzjoni, mela hemm bżonn li dawn it-tip ta' siġar f'dawn il-żmien partikolari ħajkunu qed jiċċaqalqu, ħankunu qed inti qed tippreparahom in-nies biex mhux f'daqqa waħda fil-liet ta' dawk is-siġar f'daqqa waħda ma rajt xejn, ħalli mbagħad min ikun hemm nies esperti jistgħu jagħtu wkoll anki l-input tagħhom dwar dan, jista' jgħidulhom isma' għamiltu sewwa tax dan hija forsi jkun hemm esperti jgħidulhom ma għamiltu xejn ħażin, forsi aħna il-popolin hemm barra qed jgħid li kienet forsi kien ikun hemm min jgħidulhom ejja nagħmluhom gradwalment daw, però xejn, komunikazzjoni hawn Malta hija xejn. Dan bħalma rajna wkoll fit-traffiku li rajna din il-ġimgħa. Mela kien hawn it-traffiku din il-ġimgħa. Araw ejja qed tiċċajta din iċ-ċajta tal-ġimgħa jaqgħu li qed tgħid li kien hawn it-traffiku. Il-tqajt jaqgħu ma' traffiku naqra sew. Sinċerament jiena frankajtu kollu. Jiena personalment ma ddejx minna għaliex jiena ma noqgħodx ħafna l-bot mill-post tax-xogħol tiegħi u din il-ġimgħa ħtaft l-opportunità u mmur bil-mixi, però fil-fatt rajtek inqas 50 gramma il-ġimgħa. Litteralment tara nkun leswi xogħol wara ġurnata xogħol, tara n-nies li ħafna minnhom ikunu għadhom kemm lessi minn ġurnata xogħol ukoll. Għandek 8 minuti mixi pereżempju u tara l-karozzi ma jċarqu fl-ebda ħin. 8 minuti dawn il-ħin li għaddejtina bil-mixi staġnati u mhux fer. Mhux fer. Jiena mhux ħanqod ngħid għax saret il-fiera, mhux ġifieri mhux qed ngħid għall-fiera, importanti li fieri bħal daw isiru mela Alla ħares ma jsiru ġifieri mhux qed nipponta subajja lejn l-organizzazzjoni tal-fiera, però
Isma, barra ħna ħanibqaw f'dal pajjiż, ġifri ħna dal pajjiż biċċani daqshekk illi jekk jaħbad xi ħadd taħt il-mina ħanistaġnaw pajjiż. Jekk jagħmel daqsxejn tal-Maltem tagħmel naqra xita ħanistaġnaw pajjiż. Jekk ikun hawn fiera x'imkien ħanistaġnaw pajjiż. Jekk ikun hawn xi attività bħalma kellna pereżempju l-mixja tal-weekend li għadda ħanistaġnaw pajjiż. Ġifieri aħna m'hemmx pjan f'dal pajjiż u meta nqgħod ngħid m'hemmx pjan nispera ma jkun hemm ħadd min joqgħod jipprovajda warda politikament illa li jiena niġi nitnejjek kemm il-Partit Laburista ma kemm il-Partit Nazzjonalista, ġifieri m'għandi l-ebda intenzjoni illi nipprova nintoġob ma' xi ħadd jew nagħmel propaganda lil xi ħadd ieħor xejn minn dan, però din hija r-realtà li qegħdin ngħixu aħna l-Maltin. Issa jekk ħanoqogħdu aħna bl-ispaga nitkellmu skont min jixbdilna l-ispaga allura muħarastum kienu nemmen illi dal-ħafna problemi li jistaw jiġu evitati. Nemmen illi għataw ħafna nis illi jitkellmu skont minn jiġbdilhom l-ispaga. Ismadna kemm kellna messaġġ li jgħid xi ħaġek proset kemm mintom diretti. U hekk għandu jkun id-diskors m'għandniex għalfejn noqogħdu neħbew wara subajna. Dana jekk ħanoqogħdu nitkellmu skont kif jaqbel dak li għandna ammirazzjoni lejh, allura ħanibqgħu Fej konna, anzi marru lura mhux il-qudiem. Jaħbad mutur ma' karozza f'inċident żgħir u nistaġnaw pajjiż. Isma' tissemmi ta' jaħbad mutur u x'inhu ħabta. Pereżempju, ħafna drabi ninnota li jekk ikun hemm ħabta żgħira l-iktar ħabta sempliċi li jista' jkollok u ssib traffiku kbir u tibda tinnutom in-nies jibdew mixjin bil-mod. Kif jaslu ħdejn l-accident joqgħdu jaraw x'inhu t-tip ta' accident, kieku jistgħu jieħdu anke selfie mal-accident biex inmorru ntellaw fil-medja soċjali li probabbilment ikun diġà ittella minn ħadd ieħor, ġifieri dan it-traffiku għalkemm hemm il-bad planning ukoll ta' ċertu affarijiet, però kultant noħolquh aħna stess ukoll għal kurzità. Però dik kont se ngħidlek il-kurzità hija parti min natura tal-bniedem, ġifri inti ejja kunu sinċira, Kit, ejja kunu sinċira. Kieku tkun għaddej inti fit-triq u tara li kien hemm traffiku kien hemm inċident. Inti bla ma trid kif tasal fejn il-post tal-inċident ħadd naqqas xejn u tagħti ħarsa li jien mhux qed ngħidlek tiegħek. Imma hemm bdonnok bla ma trid inti ħadd baxxi daqsxejn l-speed biex tara x'ġara, ġifieri dik hija naħseb fin-natura tal-bniedem. Ejja ngħidu wkoll li ġieli xi nara x'tip ta' accident ukoll iġel ninsa li għax ngħid jiena wieħed xi kwarta fit-traffiku għal biċċa aċċident partikolari. Isma' ġili għat nota x'jagħmlu n-nies waqt li jkunu fit-traffiku? Meta jkunu fil-karozza? Ħafna minnhom ikunu qed jisimgħu ir-radio żgur. U naħseb l-imnieħer ġili rajthom imissuh. Imissu l-imnieħ però jiena naħseb illi ħafna min nies jibdew jgħidu ħafna kliem illi mhux xieraq illi ngħiduh. Żgur, dik apparti dik mhux fil-fatt tara mill-ewwel daħal messaġġ inaqru mneħirhom. Naħseb dik hija l-iktar popolari li naqru mneħirhom. Qatt li qatt mannu tajta jien qatt mannu tajta. Bis-serjetà. Li qatt mannu tajta. Il-laħwa, u żgur għax issa żmien il-pastura. Għaddejjin il-kummenti, ġifieri left right. Jien naf min anke jilħaq jagħmel il-make-up. Jiġifieri n-nies jgħidulek le, aħna nqabad fit-traffiku hemm min jilħaq jagħmel il-make-up, saħansitra ġieli smajta wkoll li l-irġiel li qaxru l-leħja bil-magna illok dak huwa l-ħin li noqgħod inqaxxar il-leħja. Tagħmilha kieku inti okej inti tiġi bil-mixi, però ma nġenak ġej bil-mixi. Muħa nasal qatt laqqas jekk inkun staġnat fit-traffiku għal sija, muħa ma laqat li jkun fil-karozza. Massalli u xber, ammetti. Le, għanajlek l-tarbib tijaj kunu dak il-ħin il-qaddisin il-għalix kolla kemm huma jiġu qoddim, xina ma nistax nifhem li inti dak huwa ħin moħli, jiena mhux qed nippretendi illi l-karozzi għandhom warbu li għax għaddejjena xejn minn dan u mhux qed nippretendi li ma ninqabdux fit-traffiku, imma Marija Santa biex tasal minna u sal-belt għandek 3 minuti għax hawnhekk m'għandekx iktar minn 3 minuti bil-karozza, tittamel aktar minn sija f'ċertu ħinijiet tal-ġurnata, mhux fair għalina illi qed ikunu għaddejn fit-toroq tagħna mhux fer għal dawk in-nies illi qegħdin jivvjaġġaw bix-xogħol minn posta li ieħor u inti wkoll il-ħin illum il-ġurnata l-ħin għal mal-familja tagħna kawża tax-xogħol dejjem qed jonqos. Ġifieri il-ħin illi aħna jkollna ngawdu l-familja tagħna dejjem qed jonqos, dejjem qed jiġkien. Issa jekk inti spiċċajt mix-xogħol u terġa' tagħmel biex tasal id-dar għandek sija u nofs biex tasal.
id-dan qed naqsu mill-ħin illi inti tista' tgawdi lill-familja tiegħek biex ma nsemmux l-istudenti fejn kien hemm każi illi jagħmlu aktar minn satej biex waslu d-dar bil-vanni tal-iskola. Dil-ġimgħa fil-fatt dil-ġimgħa dejt minna student partikolari spiċċaw l-iskola xi satej u nofs waslu d-dar għal ħabta tas-sitta tal-biża'. Letteralment, ġifieri. Dal-pajjiż lanqas 20 mil kollox l-itwal triq jimxu għadaw ta' fir-realtà. Jiena ma nistax nifhem għax ġana l-itwal triq l-għandna kemm jista' fiha ħana 2 kilometri ma nasibx li għandna jekk taqta' dik tal-kosta. Eżatt. Dik ir-realtà. Din hija r-realtà. Kif nixtieq li nista' nagħmel xi ħaġa, però naħseb kulħadd jixtieq li jsejma xi ħaġa, però naħseb illi jekk f'dal pajjiż mhux ħanaslu fi-stat illi ngħidu isma' ejja nippjanaw bis-serjetà. Ejja ma nħallux l-interferenza ta' ħaddieħor, ejja naħdmu, ejja naħdmu, ejja. Naħseb illi l-affarijiet ikunu ħafna ħjar. Wara kollox għandna pajjiż sabiħ, għandna pajjiż li nħobbuh, din Malta tagħna xi kultant meta bdejt nara bħal din il-ġimgħa jiena sinċerament qiegħed id-dar fuq is-sufan u bdejt insegwi naqra x'qiegħed jiġri. Il-medja soċjali tibda tik il-vibe ta' dak kollu li jkun għaddej. Kollu mill-ewwel. Il-kassa s-siġar imqaċċa li kienet weġa kif għalmenu ġiet impinġi, issa nerġa' ngħid ma nafx kien eżatt il-ħsieb warajha. Tibda tara il-persuna arrestata għax qed tipprotesta, tibda tara n-nies li qed jgħidu telqu mix-xogħol siegħa u nofs għadhom ma waslux. Oħrajn kien hemm każ minnhom ta' ħabib tiegħi insellimlu minn hawnhekk beda jikkunsidra jqgħod il-mellieħa li jaqbad il-fasferi jmur għawdex u minn għawdex jinsel għall-mellieħa. Ġifri immaġina kemm kien hawn traffiku. Tibda tgħid imma ħanibqgħu ngħixu hekk f'dal-pajjiż mhux kulħadd mhux bil-forz imbagħad ma li ċken intop tibda tara n-nies ifuru jisplodu kulħadd irid kulħadd qisu li ndannat il-kelma eżatti. Hemm bżonn li ssir xi ħaġa. U meta qed ngħidu hemm bżonn li ssir xi ħaġa, nerġa' ngħid ma nqogħdux indawru l-affarijiet kollox politika x'hawn Malta Marija Santi jisu kollox idur maż-żewġ monstri ta' partiti illi għandna. Aħna Maltin, aħna għandna moħħ, aħna għandna idej biex naħdmu, aħna għandna qalb itħabbat, ejja naħdmu, ejja nagħmlu l-aħjar mingħajr ma nqogħdu nħallu lil ħadd jiġbdilna l-ispaga. Aw xalih dolodu, proset Manuel, ma tkunx taf se ngħidlek imma dejjem preparat u lest biex tesprimi l-opinjoni tiegħek u din qed ikollna ħafna kummenti pożittivi bħalma kellna kummenti pożittivi l-libsa li qed jingħata l-istazzjon, l-libsa l-ġdida li tingħata l-istazzjon tagħna ukoll din il-ġimgħa. X'inhu għaddej Manuel ejja qed jikkummentaw is-semmijiet. Le, l-istazzjon hemm jien taf kif inhu dan Radio 105 huwa il-baby. Baby number 3 tiegħek. Il-baby. U dejjem wieħed jipprova jagħmel l-aħjar illi jissa biex itejjeb. Jiena nieħu ħafna feedback minn għandek u nieħu ħafna feedback ukoll anki minn għand in-nies li jkunu qegħdin isegwuna. U nibda ngħid qed idejjaqhom l-aktar in-nies x'jixtiequ aktar mill-istazzjon tagħna. Allura dejjem tipprova ddur ma' dak illi jridu n-nies, ma' dak illi qegħdin jippretendu minna in-nies għax wara kollox aħna qed nagħtu servizz. Importanti li dak is-servizz li nagħtuh bl-aħjar mod possibbli. Din il-ġimgħa tajna daqsxejn ta' tomma żgħira tal-libsa ġdida tal-istazzjon, però mix-xahar ta' Deċembru mbagħad nitilqu bil-libsa kompletament ġdida s-sena id-dieħla ħajkun affarijiet sbieħ anke aktar programmi ġodda wkoll. 100%. Manuel, nirringrazzjak li għal darb'oħra kont Maħna dolodu, inti sa tibqa maħna li xissa minna u ftiti ieħor 3 minuti oħra. Sar il-ħin. Bewetu ieħor insomma bħallum dejjem noħodlu biċċa mill-programm jiena, jien dejjem skużatu daqshekk tajjeb għax inti tieħu minn tiegħi, allura nirranġaw għandna dan id-deal partikolari. Jekk il-bamrit nawguralek il-weekend it-tajb naf li għandek weekend impenjat ukoll, ġimgħa oħra sieħa ġejja qudiemna fejn imbagħad aħna nġawlek il-bamrit niltaqgħu nhar il-ġimgħa min jaf se jkun is-suġġett jaħraq tal-ġimgħa d-dieħla. Nar il-ġimgħa Black Friday, Kit. Ġifieri min jaf x'ħajkun is-suġġett. Inħalli f'idejk bħal dejjem jiena. Imbagħad nitkellmu nara noqogħdu naqra attenti ma jmurx jiġu għalina. Xi ngħidu għax Black Friday u naqra suġġett jaħraq fl-istess ħin. Manuel, il-kumplament tal-ġurnata tajba, il-ħidma tajba. Nawgura lilek ukoll. U hawnhekk aħna min-naħa tagħna wasalna wkoll biex nikkonkludu l-edizzjoni tal-lum ta' Bed and Breakfast. Iżda qabel nagħmlu dan
immorru għal dak li huwa il-ħsieb tal-ġurnata li llum jgħid xi ħaġa qed. Wieħed mill-ikbar żbalji hu li naħsbu li kulħadd jaħsibha bħalna. Dak il-ħsieb jiena Kit Kall nħallikom hawnhekk, tinsewx li għada fl-4 nofsinhar nkun ma' kompetizzjoni oħra ta' 105 Weekend Vibes, mbagħad nirritorna magħkom ukoll it-tnejn li ġej fis-7 ta' filgħodu